Tuti, din l-ittra qed tasal għandkom fl-ewwel ħadd tal-Avvent, iż-żmien li wassalna l-milied. Il-milied fl-aspett uman huwa ir-rakkont ta' kif żewġ ħajjiet ta' Marija u ta' Giuseppi inbidlu biex jidħol Ġesu f'ħajjithom. It-tnejn ġew imnebħin minn Alla. It-tweġiba ta' Marija kienet jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. It-tweġiba ta' Giuseppi kienet li jieħu lil Marija bħala martu. Anki fina trid issir bidla biex jidħol Ġesu. L-esperjenza tiġdilna kemm huwa minnu dak li jgħidu x-xjuħ tagħna li min ma jiġġeddidx jitqadded. L-eżempji ta' dan għandna kemm irridu, kemm fil-ħajja individwali kif ukoll fil-ħajja ekklesjali u soċjali. Hemm min jirraġuna li aħjar ma tħarrikx l-ilma qiegħed għax jagħmel ir-rieħa. Imma proprju għax ikun qiegħed l-ilma jinten. L-ilma ġieri huwa safi. Min natura tiegħu il-bniedem ifittex li jiġġedded u jġedded madwaru. Il-ħajja proċess fejn għaddu minn fażi għall-oħra. Fl-istess ħin, il-bniedem kapaċi jagħmel reżistenza għat-tibdil. Għandu ħila li jxekkel dan il-proċess u jażel li jibqa' mwaħħal mal-imoddi. Għax xi drabi li tibdel jew tbiddel jista' jiswilna prezz. Mhux biss huwa skomdu li noħorġu barra mir-rutina ta' dak li s-soltu jsir, imma jaf ikun hemm ir-riski. Infatti, hemm min jagħmel l-argument li kif aħna nafu, kif ser inkunu ma nafux. Allura nibqgħu kif aħna. Huwa minnu li mhux kull tibdil huwa għall-aħjar. Imma huwa veru wkoll li mhux sew li l-bniedem jibqa' staġnat. Għalkemm xi aspetti tal-ħajja tajjeb li wieħed jidra jgħix f'ċerti sitwazzjonijiet li ma hemmx soluzzjoni għalihom, bħal fil-każ ta' Mart li ma jitfejjaqx, f'aspetti oħra li wieħed jidra jgħix ċertu stil ta' ħajja jaf ikun gwaj mhux żgħir. Għax meta jidra iżejjed il-bniedem imewwed fih ix-xewqa li jtejjeb il-ħajja tiegħu u tal-oħrajn. Hemm periklu li meta taħkimna l-abitudni fis-sens negattiv tagħha ma nibqgħux ngħixu. L-abitudni kapaċi twassal għall-għaxkezza, għall-abbużi u l-medjokrità. Infatti nħossu li l-abitudni hija marda li ħakmet diversi oqsma tal-attività tagħna. Fi żwieġ u fil-familja faċli nidraw lil xulxin u nibdew nittraskuraw lil xulxin. Il-konfidenza żejda fl-attività kummerċjali tista' ġġib magħha nuqqas ta' kontroll u dan jiftaħ it-triq għas-serq. Fil-qasam tas-saħħa hemm ir-riskju li l-pazjent jitqis sempliċiment numru jekk mhux ukoll mezz taqlieħ. Meta l-affarijiet isiru bidrawwa, kif spiss qed jiġri fil-kamp politiku, amministrattiv, edukattiv u ġurnalistiku, dawn mhux biss ma jibqgħux għodda effikaċi biżżejjed, imma faċli jibdew isiru biex min qiegħed fihom joqgħod sewwa hu. Sfortunatament, il-kultura li nirrepetu tas-soltu qiegħda bil-mod tifga wkoll il-ħajja nisranija. Għalkemm hemm imsara konvinti mit-twemmin tagħhom fi Kristu u fil-Knisja, jeżistu individwi u gruppi li għalihom il-fidi hija aktar kultura milli esperjenza ħajja ta' Alla. Id-drawwiet reliġjużi huma tajbin, imma mhux meta r-reliġjon issir drawwa. Il-kelma ta' Alla saret wisq irħisa u t-tnejna tant saru joqogħdu għaliha li l-vuċi ta' Alla saret waħda mill-ħafna. Għal xi wħud it-talb sar rutina u għalhekk mhux biss tilef il-gost tiegħu, imma f'xi każi saħansitra sar pis.
f'ċerti każi billi t-tisħib fil-quddiesa u forsi l-istess ċelebrazzjoni tal-quddiesa issir drawwa, ma narfux napprezzaw il-ġmiel u l-qawwa tal-Ewkaristija. Xi wħud jitolbu s-sagramenti għalihom jew għal uliedhom aktar għax huma imbuttati minn ħtieġa soċjali milli mix-xewqa li jiltaqgħu ma' Kristu u jibdlu ħajjithom. Xi drabi anke l-istess komunitajiet tal-Knisja bħal donhom iħossuhom komdi iserħu fuq dak li s-soltu jsir u jippreferu jkunu ripetittivi fil-messaġġ u fir-ritwal. Hemm min qed jagħlaq għajnejh għall-preżent medi bin-nostalġija tal-imoddi. F'ħafna każi għadna nitkellmu b'lingwaġġ u nużaw metodi tal-bieraħ u dan minkejja li nafu li qed nirriskjaw bil-kbir għax huma lingwaġġi u metodi li llum ma jifhmux. Dan qed jissagrifika il-messaġġ tal-Vanġelu. Għaldaqstant, jekk ma noqogħdux attenti, anki fil-Knisja nistgħu nitqaddu. Il-liturġija ssir teatrin, il-Knisja nirrenduha mużew tal-istorja. Qegħdin nagħtu bidu għall-Avvent. Dan huwa żmien ta' tħejjija għal festa sabiħa ta' twelid ta' Ġesu Bambin. Imma huwa wkoll żmien li jistedinna nitwildu u nweldu mill-ġdid. Meta Ġesu sar bniedem, il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl kbir idda fuqhom, kif jgħidilna Iżajja. Għalhekk aħna nixtiequ li dan il-milied ikun esperjenza qawwija ta' dan id-dawl li jistimulana biex aħna wkoll nagħmlu sforz u noħorġu mill-ġuf mudlam ta' mentalità magħluqa li bħal kurdun ma' it-tarbija fiħdan umma qed bil-mod il-mod joħnoqha. Il-bżonn li jkollna kuraġġ li niġġeddu jistqarru Ġesu Kristu lil Nikodemu, mallem f'Iżrael u ludi prattikanti. Meta jgħidlu li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna Talla. Jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u l-Ispirtu, ma jistax jidħol fis-saltna Talla. La tistaġibx jekk jingħidlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Fiċ-ċirkostanzi li qed ngħixu fihom illum, inħossuna fi dmir li ntennu lill-Knisja tagħna, partikolarment lill-imgħalmin, li hemm ħtieġa urġenti li nitwildu mill-Ispirtu. Għax dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, dak li jitwieled mill-Ispirtu u spirtu. U għal-mument li nistaqsu jekk ċertu tagħlim, attitudnijiet, proġetti u drawwiet reliġjużi u mhix tassew frott ta' tnebbieħ tal-Ispirtu li jaħdem fil-Knisja jew wellidnihom x'aħna frott l-inizjattiva personali biss. Dak l-Ispirtu li xeħet id-del tiegħu fuq Marija ta' Nażaret u bil-qawwa tiegħu hija nislet fi ħdana il-kelma, il-verb sar bniedem u għammar fostna, u għal-istess Spiritu Talla li llum jekk niftħu qalbna għalih jagħmel li l-kelma Talla tammar fi qlubna u hekk jipprovdilna gwida żgura għat-tfassir ta' ħajjitna. Imbagħad kif jikteb missierna San Pawl, meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Imma biex nilqgħu il-kelma Talla tinżel fil-ġewwieni tagħna u nagħmluha tagħna, irridu nkunu miftuħin għall-Ispirtu tas-sewwa. Għalhekk neħtieġu t-tiġdid tal-Ispirtu Santu kif jgħid San Pawl lil Titu. Il-Konċilju Vatikan II li l-Knisja bdiet tiċċelebra 50 sena ilu kien esperjenza qawwija tal-Ispirtu li fetħet orizzonti ġodda u kbar. Dakinhar l-Ispirtu Santu bejjed żerriegħa ġdida li jekk inħalluha tnibbet u tikber kapaċi tagħti wiċċ isbaħ lill-Knisja u lis-soċjetà. Imma ġara li xi żerriegħat waqgħu mal-mogħdija u ntrifsu
u l-asafar tal-ajru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fuq il-blat u nibtu u nixfu għax tira ma kellhomx. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħanaqhom. Oħrajn waqgħu far tajba u nibtu u għamlu l-frott kull waħda 100. Il-konċilju kellu jkun qawwa kbira ta' aġġornament tal-Knisja. Kif darba sqar il-Papa tal-Konċilju, il-Papa Pawlu VI, il-Knisja kollha għandha tadatta ruħha għal ħtiġijiet ġodda tad-dinja. Fid-dawl tat-tagħlim tal-Konċilju, il-Knisja kollha hija impenjata għal dan it-tiġdid spiritwali u organizzattiv. Napprezzaw li frott ta' dan il-Konċilju fil-Knisja lokali saru diversi riformi, bħal pereżempju l-aġġornament fil-liturġija u l-mod kif tiġi ċċelebrata bis-sem aktar attiv tal-poplu. Is-sem tal-lajċi fil-qasam aktar wiesa tal-katekeżi u tad-diakonija. L-attenzjoni tal-Knisja lokali għal ħtiġijiet tas-soċjetà, kif ukoll l-attenzjoni tagħha għal dawk l-iktar imbedin, l-insara mifrudin u saħansitra dawk li jħadnu reliġjonijiet oħra jew li ma jħadnu ebda twemmin. Imma billi xi żerrija waqgħet fuq il-blat u qalb ix-xewk, forsi din għadha ma tatx il-frott kollu mixtieq. Hemm programm ta' tiġdid li ma nistgħux inħalluh aktar fuq l-iskaffa. Naraw il-ħtieġa ta' aktar tiġdid intern fil-komunità tal-Knisja, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-mejda tal-kelma li minnha tiddependi l-fidi, kif ukoll mal-liturġija li hija ċ-ċelebrazzjoni tal-fidi tagħna fi Kristu. Dan l-aġġornament irid jikber ukoll fir-rigward tar-relazzjonijiet tal-istess komunità mad-dinja ta' madwarna li llum hija magħmula minn ċittadini li għandhom fehmiet spiritwali u ideoloġiċi diversi. B'ħafna mħabba imma b'fedeltà lejn Kristu m'għandniex nibqgħu lura milli noffru l-patrimonju teoloġiku, spiritwali u etiku tagħna bit-tama li dan jistimula tiġdid u hekk jaqlana minn ċerti qagħdiet fejn flok noqogħdu nduru fl-istess ċirku nimxu l-qudiem. Hija ħaġa tajba li fil-Knisja nħadnu l-istrutturi s-suġġeriti mill-Konċilju, bħalma huma il-Kunsill Presbiterali u l-Kunsill Parrokjali. Imma qabel kollox għandu jkun hemm persuni u komunitajiet imġedda li huma konxji mid-dmir li jipprattikaw u jittrażmettu l-Ispirtu ta' Kristu biex ikollna smawiet ġodda u għar ġdida. Opportunità mill-aqwa għal dan it-tiġdid tista' tkun is-sena tal-fidi li l-Papa Benedittu XVI għadu kemm nieda fl-okkażjoni tal-50 sena mill-ftuħ tal-Konċilju u li se tibda fil-11 ta' Ottubru 2012 u tagħlaq fl-24 ta' Novembru fis-sena 2013 bis-solennità ta' Kristu Sultan. Nitħejjew għal din is-sena billi nimpenjaw ruħna mill-lum f'dan it-tiġdid li l-Ispirtu qed isejħilna għalih. Natukom il-barka pastorali tagħna bran ta' kull ġid mis-sema.